Grammi u miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. X'qallek ir-raġel għax x'qal tard il-bieraħ? Xejn. Mhux overtime kont. Ejwa ma jgħidlek xejn kemm qed tagħmel overtime dan l-aħħar. Mhux għalih ukoll. Ma jiddubita xejn dan allura. Intralek xi ħaġa, għandek xi ħaġa. U le xejn speċjali ġin. Imma veru naqra mħawwat illum. Dik il-Maralandi għandha rasa tal-ġebel. Arax kull waħda biex joħroġ. Mela u xi mara li rasa mhix tal-ġebel. Ġiex tgħidi li ma ġara xejn, ta' tajjeb mela meta konna qed nagħmu ma nafx kemm il-mist call u issa tinċempillu jien u xejn mhux jirrispondi. U hija mhux instesset li jaf ikollu n-nies. Ija, ma n-nies mhux ħajbqgħu sissaw. Basta tajt li qed ikkondizzjona li ħajti u inti għax ma tasax taqbdu se tifrikja. Inti ħalli jabżax, issa fil-każ ngħaddi minn hemm. L-ħwa kemm taħseb ħażin. Le, mhux naħseb ħażin, imma forsi ġralu xi ħaġa u. Għax ili ftit issa qed inħoss boċċaw f'sidri. Ilek kemm? U xi 3 jew 4 xhur, imma mhux qed inħossu ġieħ ta'. Ma ser nasal naqbel magħhom, ta' mhux affarijiet li għandek tħallihom wisq. Mbagħad xi ħaġa bħal din qabel nippretendiha minn għandek. Il-fatt li mmur l-Olanda kull darba li jibatni l-dittatur naħseb li biżejjed, qed nagħti servizz biżejjed. Issa dak jgħidu lejlu braj. Aħna għednilek li qalilna biex ngħidulek. Osma wara kollox aħna qilna d-dejjem b'dax-xogħol ta' billi tina daqqatit. Nies tħażux. Hemm xi ħadd wara s-siġra. Iboħroġ minn hemm ejja hawn. Silvia, itlaq minn hawn. Aħra! Kien tard wisq. Kien naraw ħafna u naħseb sewa ħafna wkoll. Mort biex ingerrixhom imma kif qed jgħid ċensu kien tard wisq u għamilt dak li ma ħriġx. X'għamilt? Kelli neħles minnu. Minnu Fred, minnu Sir George. U dak l-inkwit. U hi? Irbatni aħdeħ u tlaqna lem. X'għamilt? Irbat taħdeħ u tlaqtu lem. Għax ma ħallejtulix business card ukoll għal ftit. Il-listina bandiera x'biċċa għamiltu li hawn. Dan xieġralu dal-għodu surbraj li kellimni. Forsi għambijom. Dak dal-għodu diġaġi ta' għalli sejjer xi qadja imma ma kienx hekk mhux soltu. Qabżi tomlu xil-mara dal-għodu. Daqsik għataħħaw. Dejjem in-nisa jeħlu int. Li kieku ma teżistux intom dor kieku aħna ngħixu fl-aqwa serenità. U ħallina meċċajt Pawl. Is-soltu l-ewwel ma jitlob kafè. Aħjar immur nara jirċibbelha. Trid kafè braj? Le dor grazzi. Għandek bżonn xi ħaġa? Kieku ngħidlek dor. Ġralek xi ħaġa? Le dor, għaliex? Nidher li ġrali xi ħaġa? Ftit uġef ras jaqsam. Trid inġiblek żewġ painkillers. Le ħalliju. Uhu tnejn. Le dor! Atlet tifemni le? Mur kompli għax jekk jiġi xi ħadd ma jsir bil-ħadd. Mur u jekk jiġi xi ħadd isaqsel li jgħidilhom li minix hawn. Pawl, bissu ma ġralu xejn ukoll.
Mela dak qaċċi darba melek kollha l-ħnu miegħi. Għatlek jiena, mara ridet tkun biex tqabbiżilu. Allora baqa ma ċemplilix. Leta, imma jien mhux ħanqodni mila rasa. Ma nafx kif mhix qed taqbdu b'xejn. Allura ummi ma tweġibx da. Kif jista' jkun persuna tisparixxi b'dal mod? U jisparixxi. Laqas li l-nqes xi 3 jew 4 tim, dak jomar jorqod. Hekk għattila dal-għodu jien ukoll. Imma allura possibbli baqri qed sa issa? U tax-xogħol ma jgħidulix fejn marda? Mhux id-dar tmur tkun ma tiflaħx. Le, skont kif tkun ma tiflaħx, forsi marant it-tabib da. Kuku intek tagħmel għax anke kollok skalda f'subajk marant it-tabib daqskemm tħobbu. Mela mhux bħalek u intirsisti taħ morru. Fej? Mhux għand it-tabib. Tgħidlix li m'għamilx appuntamenta. Iwa ġoja ħasra rruħ minn għandek mejjed. Ejja ħammorru ħanaħilsuha darba dejjem di għax ma niflaħx narak it-teftef sidrek iktar. Mort. Mort? U ma titkellimx? Iwa, ejja niklu l-ewwel. Inti kemm ilek li wasalt? Nilħaq ngħidlek. Il-Madonna int veru bladetta. Taf kemm ninkwieta? Okej, ma kollox sew. U iva, għalli jekk nibqa' nħossa sa xahar ieħor nerġa' mmuru. Imma nfistak, mess fejn qed tħossi. Le, mhux għalhekk mort biex jinvistani xkun. Għax dawn it-tobba ma nafxin, l-ewwel jgħidulek li m'hemm xejn, ma fl-aħħar jirriżulta li jkun hemm. Madonna santisma ndem l-istess, mela l-ewwel ġennintni biex immur nagħmel il-vista u issa x'mod ħatoqgħod tiddubita. L-ewwel darba li tmur niġi miegħek. M'għandekx għalfej, forsi ma nibqax inħossa ma jkollix għalfej immur. Le, laqallek biex tmur, mur. Int ħirġa lejlek ri. Ija, għaliex? Peress li fjowna għandha dik il-problema, int mhux magħha toħroġ. Mhux magħha bisba. Wara kollox inti min qallek li mhux ħammur nittawalla ħanara kif bagħad. Il-libsa biddilti li ma. Iva, s-salat ieħor mur ipprova fil-kamra tiegħek qiegħda. Il-każ seħ dal-għodu għal-ħabta tal-10. Il-mara tal-vittma nstabet marbuta b'ċinturin mal-katavru ta' żewġa. Ittieħdet b'ambulanza lejn l-isptar fit-taqsima tal-kura intensiva fejn ftit wara ħalliet ħajjitha. Il-Maġistrat tal-Assa, Dr. Carmelo Vella Darmanin, għamel l-aċċess fuq il-post u ordna li ssir awtopsja fuq iż-żewġ katavri. ċis. Issa dak x'setaw għamlu, jekk mhux xi ħadd minn ta' ġewwa l-wirt. Taħlif ta' dawk xi ħaġa qatluha ma ngħidlek. Isma' Ġan, għaddalaw il-boss illum, staqsitu fuq dik il-biċi xogħol tat-tifel? Ma ġiex ta' u talaq mill-uffiċċju. Ejja ma naħareġ. U hija, xi darba jgħaddi ta'. X'namlu Fred? Tlaqna? Ħan niġbru kollox u naħarbu le ma aħna Ġan. Wasal George. Qalbi. Ismani, follow jgħal naqra dik l-irħama ta' taraċ dik ta' barra ta' dar, għax għadhom ma' l-istawilix, ġimadina l-ultima. Tibżax dik ħaġa żgħira. Il-bqija kollox sew. Ejwa ta' illum dendlu l-portieri u frixi soda ta' kullum kim. Imma rrit min jgħini, għandi bżonn iktar volontira. Ma bat ħadd. Ifhem li n-nies jibatu, imma biex issib xi ħadd tajjeb ta' xi ħadd committed, titibki ta' da żmien. Iva veru. Isma' taf x'nistgħu nagħmlu. Dak li wrew interess, nibatulhom invita ċ-ċeremonja tal-ftuħ. Għax bekk jaraw ix-xogħol li qed nagħmlu iktar jitħeġġu. Laqa pitada. Da, mhux idea ħażina ta' hekk nagħmel. Tajjeb. Kulħadd ikkonferma li ġej? Insomma, mhux kulħadd. Ma l-irjus il-kbar qed ngħid jien għax dawk iġibu l-press. Iwa, daw kollha konfermaw. Ajma kif intek ma tux xi pubbliċità, int minna l-biċċa xogħol ma tkunx kontent. Imma isma', ma ħaqniex tal-flus li qed noħorġu jew. Veru karità qed nagħmlu, imma biex tagħmel il-karità jrid ikollok minn fejn. Biex ikollok minn fejn jrid ikollok ix-xogħol. Biex ikollok ix-xogħol trid il-pubbliċità. Mhux hekk? Ora vera ħaxejxu inta. Għaj, liċenz. Soġġa ġaħna okej ta' bil-lest. Isma' dik li tkellimna fuq għada l-għodu. Meta
ta' miskina. Ija, smajt fuq l-aħbarijiet. Isma, ix-xogħol li kien fadal fil-flet. Dak orrejt kollox sew? Memħat li ħajqla l-paroli u fuq il-kisi? Mux suppost. Is-sit issaw, is-sur Brian. Dak ħallih fidejja nkellmu jien. Mbagħad nitkellmu għada. Sejtu, Brian. Well, Brian qed ngħidu biex ma qogħdux nsemmuha kemm minn baħnan. Brian. Brian, ta' parsi qegħdin kienu fuq biċċa xogħol. Mela ma tax li t-telefonati jistgħu jiġu rekordjati int? Mela ma nafx li jistgħu jiġu rekordjati mela ħsebt niblaħ. Allura ma tax tinstaw ġi fil-ħara. Allura ma stax tista' nasala fil-ħodu. Tinsalaħ rasu l-mara mietet ukoll. Emmissa baqa' sejtu. Dak lar. Issa kelmu s-Sur George. Dak kif għandu jwewru. Wara kollox. U kien involut ukoll. Intafx nismagħhom jgħidu ċens. Tinub ma jorqodx. Pa. Ja pa. Xixi. Ara kemm tellajt points. Trid tilab. Mhux għalissa tieni ċans. Ija xejn mu qed tagħmel inti tiċċassa. Ma m'għandix aptit. Pa, ara kemm ġitni sabiħa. Pa, ara kemm ġitni sabiħa. Il-lawa. Bravo. Hello? Għajdli. Zomna. George, għamil li pjaċir li l-insina l-kollox. Insini. Ara jien marrit ikolli x'naqsam xejn aktar, fimt? Kif? Kolla s liġi għada. Fixin. Kolla s Bra. U le fuq xogħol. Problemi jew? U le xejn speċjali mhux is-soltu. Ja ħosra mietet dik ix-xieħa ta' dal-għodu. Xieħa? Ma smajtx. Għadha kemm kienet fin-news għas-sitta. Mela ja ħosra. Qatlu r-raġel fil-ġnien u rabtu l-martu miegħu. Xaru każa qatlu għablali povra anzjana. Is-sejd li inti setgħu għamlu żewġ anzjani fil-ġnien. Tajt mhux biex jisirquhom naħseb. Aħbarijiet mhux hekk qalu li ma serquhomx. Ma laqas qed kelmet l-anzjana ja ħasra. U mid-dera hi kienet l-unika xut. Ma nistax nifhem kif jirnexxielu jpoġġi rasu mal-imħadda min jagħmilhom atti bħal daw. Mhux vera, x'qalb irid ikollok f'sidrek ma nafx jien. X'kull waħda wkoll. Bil-fors li qalb ta' mostru jkollok. Ekku fil-fatt. Missa lesti ħammorru naraw naqra television. U intom itilgħu bidlu ħalli tkunu lesti. Lost and all alone, I always thought that I could make it on my own. But since you left, I hardly make it through the day. My tears get in the way, and I need you back to stay. I wander through the night, search the world to find the words to make it right. All I want is just the way it used to be.
With you here close to me, I've got to make you see that I'm lost without your love. Life without you isn't worth the trouble of. And I'm as helpless as a ship without a wheel, a touch without a feel. I can't believe it's real. Ejja Rob, rispondi. Someday soon I'll wake and find my heart won't have to break. Ejja Rob, fejn se nagħti fiċ-ċokta. Yes, I'm lost without your love. But life without you isn't worth the trouble of. All I want is just the way it used to be. I need you here with me. Oh, darling, can't you see? If we had love. X'se noqgħod nagħmel għajt? X'se noqgħod nagħmel? Iva Caroline, neħiħ minn idejk dak il-mobile, ejt, ilek minn fil-ħodu tilak miegħu. U ma xi tridni nagħmel Xi tridni nagħmel? Mura qra ktib. Mużgura dik rajt ktib sħiħ kemm ira spiċċat l-iskola. Ma tilqitux sekonda l-mobile illum di. Brian, qed inkellmek ta' Xiex? tiġix tgħid li m'għandek xejn jinkwitak inti ta' U le mhux ġaħatlek. u x'għatli. Jew m'intix tgħidli mis-seket li biex ma tinkwitanix. Ma tarax. Mela jinqat ħbejtlek xi ħaġa mhux dejjem għatlek. Sissa iva, ma d-darba? Ma li xi tgħidli hekk. Ilek mill-bieraħ minn ġejt tidher imħawwad. Imma x'ġara l-Olanda jgħid. Ma ġrali xejn. Serraħ rasek ma ġrali xejn, x'inti du jiġrili. U Red Light District mar saqx, okej? Nħossni naqra jienu. Llum il-ħanut problemi biss. U l-ħaddiema biex inkwitawk biċ-ċuċati qegħdin. Basta. Isma' bilħaq. Tiftakar kont kellimtek dwar xi xogħol volontarju. Għax hekk qatt ngħidillu. La jmorru l-iskola daw se noqgħod nagħmelha u kemm għandhom induru naqgħod u nnaddafaw ġew. Ma ngħidlek oħra, kemm inni waqaft mix-xogħol moħħi nħossu waqaf. Jagħmilni x'ngħidlek jien. U isma', l-accounts tal-ħanut ma jħedulekx il-ħin kollu tal-ġurnata ta' 7 ijiem fil-ġimgħa. Batt email dal-għodu għax hemm xi laqa. Se jiftħu xi dara l-single mothers li ma jkollhomx fejn joqogħdu, insomma dawn li jkollhom il-problemi. Jagħmlu xi xogħol ieħor ukoll ta' xi għaqda filantropika din. Sewwa għamilt. U met il-laqa? Pietada. Ma nibgħat tgħidli fix-xin ħalli jien inżomm it-tfal. U le, sa niftijem mommi għax hekk jew bekk ilek iċċempilli kuljum biex tara meta ħanodhom. Kemm huma ħelwin hux. Jimmissjawu. Isma' x'qed narawha, nibda nara l-aħbarijiet, ħanara ġġabu fuq dawk l-anzjani. U le, issa dal-waqt jibda film. U wara ġurnata gas dawn aktar inkwiet jonqosni nara. Tejtni ġenċempilla? Mux aħjar l-ekri. Forsi għu ċempilla u jisibli l-ek fuq l-linja. Illum vera mħarb tastja. Fjona u bommi u koll. Xieġran għamak? U għax dik marret għand il-tabib. Għax għallet li jtħoċ ħaġa f-sidera. Għallet li għadela li kollox okej. Imma jista' jkun li għallet hekk għax kien hemm il-papa. U dak jagħmilhom bi kbar. Jimma għana t-tabib għalla li m'hemm xejn. Sa frattant ħader tmur qalet. Sal-lejla jekk nadam qajma nkellem ftit. Kultant jibda ġej kollox ħażin. Ħabbat tajjeb mela llum wara. Xiex? Għandi xi ħaġa għalik. Ma konx intijek illum għax ma tantx tidher li għandek ftit. Imma naħseb li vera għandek bżonna. Xi ħaġa li tferħek ftit.
biex inġej. Stenni. Wow, daw għalija. Mela lija. Daw għalfej. Xifieri għalfejn. Aħjar tgħidli grazzi. Grazzi ħafna. Imma m'hemm nebda okkażjoni. Birthday m'għandix u San Valentino għadda. Jekk nġiblek bukket fjuri meta kont tistenniħ sorpriża fihom. Jiena llum barra li ngħidlek li nħobbok, irid nurik xi ħaġa wkoll. Grazzi ħafna ġo. Vera nexxilek tferraħni llum. Għal-moment nessejt niftit midwejaq li kelli. Krif takar tal-moment. Jiena hekk irid narak, ħajtek kollha. Kuntenta. Għasek hemm bżonn nġiblek il-fjuri kuljum. M'hemmx għalfejn qalbi. La jkolli lilek biżejjed jien. Hello. Aw, Fjon. Fjon, x'ġralek? Fjon, kellimni. Hello. Hello, Fjon. Fiona. Fiona, kellimni. Hello, Fiona. Fej qiegħda? Il-kamra tagħha qiegħda, laqas qed toħroġ minn hemm. Tikbi kemm tiflaħ għamilt laftit kafè, meta daħlet għax kienet bajda karti laqqas biss ħaditu. Ma uġi hawn. Jien ma kont naf xejn, ma qalt li b'xejn. Naf li ħarġet u meta ġiet sabtet il-bieb u baqgħet diħla fil-kamra tagħha. Ħriġt fit-tieqa u rajtu hemm bil-qiegħda u fil-karozza, startja u telaq. Jien sibt li xi waħda minn ġlied tas-soltu, imma d-darba mhux hekk. Imma ġara xi ħaġa meta kont magħha. Mux tomu kelkom tmorru intkom. Le, anzi, u ċempilla xin aħna konna qegħdin fil-baħar. Imbagħad xin tlajna sabet miskol minn għandu u bdiet tipprova ċempillu u ma bdiex jaqbad. Imbagħad morna l-bank nfittxuh u qalulna li ħareġ bis-sik. Imbagħad morna d-dar u ma kienx hemmhekk u baqgħet tipprova ċempillu imma hu ma qbadx. Imma issa ċemplitlek hijux. Iva. Mhux qaltlek għax li qalt li biss li inti ġejja hawn. Kull ma laħqet qalt li xamilli kri xamilli. Imbagħad jiena kif smajta hekk ma tiflaħx tkellimni qed tira li ħaneġu hawn. Sewwa mintu binti għax għal-inqas forsi miegħek titkellem. Jien mhux se ngħid illummu, għax ma nafx eżattament x'ġara. U jekk forsi ma tkunx taf inġennina hawn. Issa nkellim ma jien. Nistgħu nitilgħu please. Mela, le, morru. Isma' Krim, ħanibqa' nistennik hawnhekk jien, forsi miegħek titkellem iktar komda. U le hija issa naraw. U le mhux xi kelma Alla-ħjar tista' tgħidilha ibni tilgħu tilgħu morru. Għasra di raqdet u koll. Jisma x'mattellaħom xjordu għejt, ħana mel-bela kafe, noqdu naħdwa bil-kwiet, għax il-biraħt li fnija. Iva ħjar noħda. Morġi bil-mara tiegħu, mo, morġi ġejba. Eġi, mo.
انت اذا جدري منها مية جب جدري نسك لك الساعتية جاي شو ملت اسكت خلي البقالية واطلع اطلع. سمعتوش حلك اطلع جسد انقص كم يكون نسك ترايان مو وانا ما تشايشتم حلقك ملوء فهمت براين حلقك ملوء مور ستجيب لك احنا اطلع. جلك يا حاجة نستلم لا كرات Fihom nisa. Ta' min xek. Kulħat jiddi minnom momenti bħal dawn. Ejja. Ta' min iġa sek bejbira. Mux kulħat ikollu xiejt. Ma d-darba ma għannix xinejdu kri. Telaqni daqsek. U ejja fihom. L-ewwel darba li kellkom xi tgħidu u l-għada qisu xejn mhu xejn. Issa ma jistax ikun isu qatt ma kien xejn kri. Tid-darba le, ġara ħafna mhux xejn. Fihom. Jista' jkun li inti qed tara daqshekk bi kbira dil-ħaġa. Le kri, naf x'in ngħid. Il-mamma mija fjon. X'se tagħmellek mela biex daqshekk gravi? Għalija kieku qeli bielek kienet tkun daqshekk gravi u xejn iktar. Għalhekk ma weġibniex il-ġurnata kollha kri. Għajna hawnhekk kwieta li ġralu xi ħaġa. Xiex? Fjon, tgħidlix li Serjeta. Ma Għassajt li ġara xi ħaġa jien, imma mhux hekk. ma għalfejn ma kellekx. Fejn kien? Id-dar kien kri, id-dar. Ma kienx hemm kif jaqbad jgħidli. Nillum għalla biex ma tiftaħx il-bib, u tirrispondix il-telefon laqas il-mobile. Dik tajġ kam inkwetat miskinax, għax issa ġemplit li. Għalt li għamil ġurnata jibak u kollu. U għallura jikbi għalix telqek binti. Ma naħsibx li kienet daqshekk faċli għalih teres. U naħseb li issa qed jirrealizza u forsi qed jibdel fehmtu. Le, kri, ma jistax ikun. Is-sitwazzjoni hija ħafna mill-qed timmaġinaw intom. Hija gravi. Ker, qed mur torqod qalbi. Fejn il-mami? Qiegħda fil-ċina ta' minn naqra kafe. Imxi għad mur fis-sodda. Għamitlek ftit salza. Għagġi ma għamitlekx ma s-sugrajċ, għax jisillek bżiet. Issalli għadint. Mandiġ ġuħ. Mela mux xogħol kont? Għalix? Ma m'għandek ġuħat, forsi morti kol ma xi ħaddux. Għad tipprova tinsir ma xi ħaġa jaw. U qed ninżil ma xejn. Da m'għandek ġuħ. Mhux għax kilt. Mort sant għammi kella rajsa li tuħat ftit minnu. Stajt ċempilt li għall-inqas, mhux ħallejtni nilab għal xejn. Mela int ma tiċtikol. U int ma tafx li jina biċċa noqgħod, dak għalik għamiltu. Isma' jiena ħadt il-lifa Santa Marija. Għana sejri nawdex ma għukux. Dan hi, jien ma nistax l liv. Għanna xi 4 kontratti bħalissa mal-gvern, ma nistax nifqu.
Soltu tifqu f'Santa Marija, le? Iva, ma dis-sena ma nistgħux nieqfu. It-tort tiegħi, minflok tirringrazzja l li għandi xogħol, hawn min qed jikbi għall kuntratt bħalissa u jinsar noqgħod nfittex għal-lif ta' Santa Marija jew. Iżda kien ta' tmur fuq il-lan tax-xogħol. Ma tkomx il-ħaddiema, jaħdmu huma. Ma tkunx l-uffiċċju tkun. Intu rajt jew. Jekk jibqgħu għaddejjin huma mhux anke aħna rridu nibqgħu għaddejjin. Naħseb kollha ħajtħlulu xogħol dak iż-żmien lis-Sur George. U jagħmlu li jridu, jien dieħla u mietet. Stajt għatlibija qabel din ukoll. Ħabba l-lif. U int ma tafx laqqas kuku stess kelli l-lif minn is-sejra għawdex jien. U melek aqlaħħa. Għajt li ma tix tmur għawdex. U dan sejrin maħuk. Murġibu katlek li sejrin ma xi ħadd minn tiegħi, x'kont tagħmel. Le ma mmurx jien. Kemm darba se ngħidlek dan, jien ma rridx irbit. Jekk immur irrid noqgħod relax mhux immur biex noqgħod nisma' l-qrid. U mbagħad min jafu x'jieħdu gost u sabaħu dalam leleħi, insa. U għaj ma jasra. Nsejt kemm konna ħadna gost meta morna magħhom il-farmhouse. Jew inkella kulħadd sar idejqek issa. Seta' kien il-Papa, kulħadd idejjaqni iva. Ma nafx jien. Ma naħsibx li kulħadd sar idejqek. Ara ħidi ta' għawdex dan insija u spiċċat. Ma ninsa xejn Mendi. Jien naf għalfejn ma trix tmur għawdex. Taf? Allura, taf. Allura, Marja Santisma, issa jgħidlek. Ma setax għalek qabel ma affiġa. Dan ilu melawx. Ma rridx jitlaqni ma qal, għax li jħobb. U jħobbuk jagħmilek biex bħal din binti. Mhux tab xejn kwetata ummu. U jaħsra ma biex għalxejn titkellem. Inti ma tifhimx kif jiġru daw l-affarijiet. Jaħsra ħjar ma tajt xejn għax iktaran. Tristi, trix toqgħod maħħalu. Mbagħad għadha niġali jien tinkwetax. X'taħseb fjon? Neqpaw? U le, laqqas biżejjed qatt naqlakom u ġejtu hawn. Ħassartilkom il-pjanijiet li kellkom. Skużani Joseph. Tinkwetax fjon. Mhux kulħadd bżonn xulxin fid-dinja. Daw biċċa waħda ta' jitkellmu bejnietom iktar milli jitkellmu magħna. Aħna l-ġenituri biex nrabbu biss din. U le, senjura, ma kultant hekk ikun hemm bżonn. Għax intom temozjonaw ftit ruħkom iżejjed. Jien meta jkolli xi problema ma' sħabi nitkellem ukoll. Il-biċċa li ħbib mhux kollha l-istess, ibni. Jien nirringrazzja l-Alla kull ħin u kull mument meta nara jirrispettaw il-xulxin hekk. Vera, sewwet tajt. Ħanħalikom mela jien. Tinsax iċċemper id-dar takri. Ejja noslek sal-bibħi. Laqas offritlek xejn, llum xarru każa. Nofrilek xi ħaġa qabel ma titlaq. U li toqtaqla xejn. Hello, ma. Tajdela xejn għal-issa, senjura. Bħal-issa nqas ħaġa li tkun trid tisma'. Jien mhux se ngħidla xejn. Imma hekk hu dik il-verità. Toqgħod qis. Imnalla ġara hekk, għax wera bi provi li ma jxirqilix u llum jew għada kien jagħmililha. Ara ġej ieħor. Imma jistax ixomm il-ħadd. Ara ġo, mur, u Joseph jismek int. Mur, u l-dak it-teħxwieġ ħi. U jekk jista' jkun tkellmux. Dak jiġi biex jittallab il-flus biex imbagħad imur jiblaħħhom. Mur, u tkellmux, u hekk xi jibqa' jiffittak. Mur. Teres, kif inti? Għandek bżonn xi ħaġa. X'għandna sieħbi, okej? Inti toħroġ ma' fjona jaqgħu. Ħanejlek ma jkollokx itgerger mill-kunjata kieku. Teres mara twajba ħafna. Ħammur Teres, u mbagħad nerġa' nċempel il-kri. Ħanidħol jien ukoll ħi, mur, u nirringrazzjak, grazzi ħafna. Kemm mara sew Teresux? U fjona vera ħelwa, Sakka kum għandi tfajla hekk jiena. Isma', għandek bżonn xi ħaġa sieħbi. Twax tiddejjaq tgħidli, illa tlaqta fil-Teres ħabib miegħi wkoll għax imma kulħadd ħabib hawnhekk u l-kulħadd inħobb. Isma', m'għandekx waħda 1 euro u x'ħanixtru flux kun koka? Għal-koka tridu? Jekk jogħġbok għax ħammux bil-għaġġ. Ejja nixxilek jiġbik. Le, toqgħodx tinqala, toqgħodx morru tiġi vera. Ħallija, don't worry, thank you. Napprezza ħafna, ftit isib nisbħalek, issa mmur jien. Ħallija, thank you. Good night. Good night. Kollok bżonn xi ħaġa jgħidli. Thank you.
Allura sibtu hawn imbagħad. Iva, kienet jistenni fil-karozza. Imbagħad x'intħalt ħdejh beda jibki u jolfoq u jitlobni skuża. Jisibtu dispjaċih għax ma rrispondenix il-ġurnata kollha. Imbagħad beda jgħidli. Fjom, jekk tħoss li għandek tieqaf titkellem ieqaf. Le krimna l-lawnin, tax waħdi aktar niġġennen kieku. L-lumi ma nista' ngħidilha xejn, għax dik kif nibda nkellimha tibda għax dak ma kienx tajjeb għalik u ma jixxaqlekx u ħasra jien aktar tiħraqni toqgħod tagħmilli hekk. Dik ma tifhimx dal-affarijiet. Taħseb qatt ma ħsejtni hekk f'ġuvni kri. Nemnek konti darib żgħax. Imma ħoj, issa ċaqlaq, ħallek mill-biki. Jina lejk ġejt, għax meta persuna titkellem tistrieħ xi ftit. Jina xinġempet li smajtek tibki, bellaħtni għanejlek. Tirna me fej konna jina Joseph. U dak ukoll, inkwieta miskin. Jgħidlek akkwistajta Joseph miskin. Le lanqas xejn, anzi. Fem li l-biċċa kienet urġenti u gravi. U stess qalli biex niġu. Insomma, ħankomplilek. Mbagħad beda jitkellem u qalli ntaqa' magħha fil-parti tal-miliet. Għallek minni? Ma rridx jgħidli ħalli ma nagħmilx kummedji qal. Ngħidlek, ikun kun naf minni bħalissa ma nafx nasal nagħmel. Għalhekk dejjem bil-courses u l-meetings. Kif se nsir naf minni jgħid. Il-parti jkun hemm l-istaff tal-bank kollu. Ngħidlek ri, meta bdejt nimmaġina li qed l-isptar u li ġġallu xi ħaġa, kont se niġġennen. Ma mhux daqs issa. Ma nafx se naqbad nagħmel kri. Li kieku qalli billi biss u talabni maħfra. Jaf xi darba kont nibda naħseb biex naħfirlu. Missa jkollu tarbija minna. Kif għad nistgħu nirranġaw kri? Taf xed tajt kri. Taqqala qed li kien miegħi ta'. Ara jien ukoll fiex daħħaltek, ħallejtek bla nifs. Ma jiddispjaċinix ta'. Ismani, jiena meta kon żgħira, rrid immur għall-missjoni ta'. In-nana taf x'kienet tajli, jgħidli sabiħa, inti la tikber ħassir soru. Mura jgħidilha. U issa spiex qed nagħmel missjoni hawn u da grazzi għalik sabiħ. Illum ġejjin it-tfal. Le għada qalet se ġibhom.
Għaliex għadha mhux illum. U għax għandha xi ħaġa għadha, għandha laqa. Laqa. Ta' xiex? Għax daħli f'xi jaqda tal-volontarjat ma nafx kont kif spjegat li hija xem xi fondazzjoni se jiftħu xi dar għal daw it-tfajliet. Żgħażagħ jiġifieri single mothers li jkunu bla dar. Grammy ġie miġġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell.